دريتني حزين بيش ندري نحتاج لنقضي كم كان يسويلي لعطفتي تعبتت انت لما جيري ايت فرخ inħoss qribi kull ħin nitkellem waħdi u ndur f'nofs tal-lejl jekk mhix imħabba li għandi ħadik għada x-xemx mhux tila turi sejl fejn tħobb il-qalb jimxu rijlejja għax lilek nara biss b'għajnejja kull f'moħħi lejl u nar m'hemmx li fek ngħid għalija minn wiċċek nil-maħdija li nqabbi tgħix bl-imħabba lik ma rridekx tinsa l-wedid nerġa' ntennilek li lilek irrid intlaq watama għall-isbaħ ġejjin ersaqri bħat tisma' dawn il-kliem Frank Spiteri, sinjuri! fejn tħobb il-qalb jimxu rijlejja għax lilek nara biss b'għajnejja kull f'moħħi lejl u nar m'hemmx li fek ngħid għalija minn wiċċek nil-maħdija li nqabbi tgħix fl-imħabba lik kont flomtu qod mibluħ l-imħaddam lejt id-dmuħ finni kemm bdejt nirtod għax rajtek sejra l-bogħod fejn tħobb il-qalb jimxu rijlejja għax lilek nara biss b'għajnejja kull f'moħħi lejl u nar m'hemmx li fek ngħid għalija minn wiċċek nil-maħdija din qalbi tgħix bl-imħabba lik din qalbi tgħix bl-imħabba lik Mike Spiteri!